Tfajla ta' 17-il sena tinsab fil-periklu tal-mewt wara inċident li seħħa l-ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar fi triq il-Qawra San Pawl il-Baħar. It-tfajla li hija minn San Ġwan intlaqtet minn vettura ta' trasport pubbliku ta' tip Volvo misjuqa minn raġel ta' 34 sena residenti ħaż-Żabbar. It-tfajla tieħdet l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn ġiet iċċertifikata li tinsab f'qagħda kritika. Aktar investigazzjonijiet għadhom għaddejjin fil-waqt li nħatru diversi esperti biex jassistu fl-inkjesta maġisterjali. Sewwieq ta' mutur jinsab fil-periklu tal-mewt wara inċident ta' traffiku fi triq George Borch Olivier il-Mellieħa. Is-sewwieq li għandu 52 sena residenti f'San Ġwan kien qiegħed isuq mutur ta' tip Kawasaki meta ħabat ma' Ford Transit misjuq minn raġel ta' 39 sena. L-inċident seħħ għal-ħabta ta' 7:15 filgħodu. Is-sewwieq tal-muturi teqgħet l-isptar Mater Dei fejn kien iċċertifikat li jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu. Ma' sewwieq tal-mutur kien hemm ukoll tfajla li ttieħdet l-isptar hija sofri ġrieħi ta' natura ħafifa.